Fl-aħħar sigħat pajjiżna rreġistra biss każ wieħed pożittiv ta' COVID-19 filwaqt li fiequ 3 persuni oħra biex bekk il-każijiet attivi niżlu għal 70. Għal ġurnata oħra ma kienu reġistrati ebda mwiet bil-fatalitajiet jibqgħu 419. Sa tnejn kienu nataw iktar minn 558,000 doża tal-vaċċin għal kontra l-COVID-19 bi kważi 239,000 persuna huma mlaqma biż-żewġ dożi. Mill-bidu ta' din il-pandemija kienu reġistrati aktar minn 30,500 każ ta' dan il-virus. Intant l-Report Internazzjonali ta' Malta wissal il-Gvern sabiex immedjatament tiddaħħal sistema elettronika għal verifiċi relatati mal-COVID-19 da meta bħalissa x-xogħol kollu qed isir manwalment. Fil-fatt matul l-aħħar jiem ħafna Maltin u turisti lmentaw fuq l-istennija kbira u l-ħela ta' ħin bla bżonn sabiex wieħed jgħaddi mill-ajruport. Kopja li tkellmet ma' Net News u l-fit-tmiem il-ġimgħa kienet fuq btala qasira barra l-pajjiż għaltina li xi ħaġa inaċċettabbli li wieħed idum ħin twil fi queue għal xi ħaġa bażika li tista' ssir f'ħin ferm inqas. Qed jappella biex fl-ajruport il-Gvern iħaddem sistema diġitali sabiex wieħed jivverifika li t-turisti jkunu mlaqma jew li jkollhom test negattiv tal-COVID-19. Dan jgħin ukoll f'każ li jkun hemm bżonn ta' contact tracing.